Malta ċaħdet talba għall-aċċess tar-rapport dwar l-iskandlu tal-wind farms tal-Montenegro li ma talba saret mit-Times of Malta. Din il-kumpanija tal-enerġija mexxija mill-gvern qalet li reviżjoni l-kummissjonat dwar ix-xiri tal-wind farms hija legalment privileġġjata u għalhekk irrifjutat it-talba illi saret skont il-liġi libertà ta' informazzjoni sabiex tingħata kopja tal-konklużjonijiet. Fil-liġi ta' pajjiżna f'dak li għandu x'jaqsam mal-libertà tal-informazzjoni, dokumenti li huma konsidrati bħal legalment privileġġjati huma eżentati milli jkunu żvelati. Però minkejja dan siltiet mid-deal li kien sar dwar ix-xiri tal-wind farms kienu pubblikati fl-aħħar rapport finanzjarju tal-Malta. L-avukat Teris Komodini Kakija fisem il-ġurnalisti qalt li dan kollu jikkonferma kemm il-pubblikazzjoni ta' dan ir-rapport mhux vera li huwa legalment privileġġjat. Iżda minkejja dan Malta xorta waħda ċaħdet it-talba tat-Times. Skont is-siltiet li kienu pubblikati fir-rapport finanzjarju Malta kienet konxa li qed tħallas it-triplu tal-prezz oriġinali għall-isma tagħha f'wind farms fil-Montenegro. Times of Malta u l-Aġenzija Internazzjonali Reuters kienu żvelaw li Jorgen Fenek għamel profitt minn dan id-deal permezz tal-kumpanija sigreta 17 Black. Malta xtrat shares fil-Montenegro li swaw aktar minn 10 miljun euro, it-triplu li tħallas ġimagħtejn qabel mill-kumpanija Cifidex. Cifidex hija l-kumpanija offshore li bieħet shares li Malta f'Diċembru tal-2015. Din l-istess kumpanija kienet tat-Turab Musajef li kien parti mill-bord tal-konsorzju tal-Electrogas flimkien ma' Jorgen Fenek.